Simon Busuttil għandu jgħid jekk jaqbilx mal-Gvern jew mal-Partit Popolari Ewropew dwar konvenzjoni li tista' tpoġġi f'periklu s-settur tal-gaming f'pajjiżna. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista li tula il-Ministru Manuel Mallija responsabbli mis-settur tal-gaming spjega l-ħsara imminenti li tista' ssir fuq pajjiżna f'każ li tkun ratifikata l-konvenzjoni tal-gaming. Mallija qal li l-ar minn dan kollu hu li l-grupp politiku li miegħu huwa affiljat Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista, il-Partit Popolari Ewropew huwa l-iktar wieħed li qed jikkritika lil Malta u l-pożizzjoni li ħal Gvern Malti. Mallija saħaq li huwa importanti li Simon Busuttil jiċċara l-pożizzjoni tiegħu u jagħti direzzjoni lil membri parlamentari Ewropej nazzjonalisti. Iftaħru li għandhom tant influenza fuq il-grupp li tagħhom huma parti li huwa l-IPP. Tant illi kien hemm ċertu riżultat illi dawn iridu jattribwixxu anki probabbilment għal l-involviment jew il-pressjoni li huma setgħu għamlu. Żgur illi l-kap tal-Oppożizzjoni għamel pressjoni fuq it-tliet MEPs biex jivvutaw b'ċertu mod. Allura qegħdin ngħidu isma' din hija storja li se tkompli tirrepeti, dan huwa ħsara li se jkompli jirrepeti, jew hawnhekk issa pereżempju għandna dil-konvenzjoni, jekk għandek din is-saħħa tant fl-IPP, għax ma tipprovax tgħin il-pajjiżek din li se tagħmel ħsara tiegħu tuża l-istess enerġija, tuża l-istess metodi biex inti ovvjament lil pajjiżek iġġib biex aħna nkunu unjoni. Is-settur tal-gaming huwa niċċa ekonomika importanti ferm għal pajjiżna, tant li jammonta għal 11% tal-prodott domestiku gross u għal ħobs ta' 8,000 ħaddiem. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Ian Borg fakkar kif Busuttil kemm il-darba semma l-influenza li għandu fil-Parlament Ewropew. Borg staqsa jekk Busuttil huwiex lest juża din l-influenza fl-interess ta' pajjiżna. Żied jgħid li dan is-suġġett ilu minn nhar il-ħamis ikun diskuss u sal-lum Simon Busuttil għadu sieket.